L-aħħar jiem kienu karatterizzati minn disgwit u dwejjaq kbir fil-Partit Nazzjonalista wara l-attakk ta' Kevin Kassar fuq id-Deputat Nazzjonalista Rebecca Borg. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd kif spjegat li fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fl-aħħar jiem għamet diskussjoni taħraq wara li f'artiklu fil-Malt Independent ħaten Befene Kadami fetħilha qatta blaħabel kontra Borg. Fil-Partit Nazzjonalista ħafna pretendew li jkun hemm xi forma ta' solidarjetà. Ħassew li xi ħadd mill-Partit Nazzjonalista kellu joħroġ onqu u jgħid li la jaqbel mal-kontenut u lanqas mal-istil personali li bieħġit attakkata Rebecca Borg, iżda ħadd ma ħass li għandu jagħmel dan pubblikament minħabba li jibżgħu li huma wkoll jisfaw fil-mira tal-establishment nazzjonalista. Sorsi tal-kulħadd sostnew li kien hemm min qal li saħansitra beża jagħmlilha mqar like fuq ir-reazzjoni tagħha. Kien hemm oħrajn li qalu li ma kellix għaliex toħodha bi kbira għax li jara b'dak il-mod u dritt tiegħu u ma setgħux jikkritikaw lil Kevin Kassar. Inkella jkunu qed inaqsulhom il-kredibilità għal meta jattakka lill membri tal-Gvern kif wara kollox il-missjoni tiegħu bħala parti mill-establishment li jmexxi u jinfluwenza t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Frustrata quddiem dan kollu Borg marret tikteb fuq Facebook qalet li Kassar aħjar joħroġ u jitkellem ma' aktar nies, irreferiet ukoll għall kritika li għamlilha għal pawżi li għamlet waqt intervista u Borg li qed tistenna tarbija qalet li fiċ-ċirkostanzi huma ġustifikati. Minkejja dan li l-Kassar ma impressjonatux u qalilha biex tikber u taċċetta l-kritika. L-uniku esponent nazzjonalista li kkummentala kien David Take li wkoll tal-istess parir. ċittadini oħrajn kitbu kif nies bħal Kassar kisru lill-Partit Nazzjonalista b'xi ħadd jikteb dan Kevin Kassar ħsibtu ħajkteb artiklu jew eloġju kif ħatnu Mikil b'referenza għal Michael Fenekadami reġa' ġie l-aħħar għat-tieni darba nfila fl-elezzjoni tal-Eżekuttiv. Imbagħad paragrafu żgħir kif hu stess ħareġ l-elezzjoni ġenerali u baqa' l-art. U nota żgħira kif ħatnu l-ieħor, jiġifieri Beppe Fenekadami, tilef distrett u naqqas 5210 vot għal dan l-attivist. F'paġna sħiħa fil-Gazzetta Kevin Kassar li huwa magħruf sew għal kitbiet ħoroġ tiegħu kontra l-esponenti tal-Gvern ġab fix-xejn id-dera ta' Rebecca Borg fi programm fuq ir-radju tal-Knisja. U qal lid-deputata li qatet figura depressanti u kienet totalment mhux ippreparata meta riċentament ġiet intervistata f'dan il-programm u anke kritika bl-aħraġ ukoll għax din l-istess intervista telleta fuq Facebook fi kliem ieħor qalilha li tant ma tifhimx li marret ħażin li riedet turja lil kulħadd.